316 kilometru kwadru. Popolazzjoni ta' ftit iżjed minn 420 elf ruħ. Dinija Malta, li 37 sena ilu għaddit minn avveniment storiku, dak li tkun ħilsa kompletament minn kull rabta ma' Ħakkim Barrani. Kull pajjiż sovran jaspira għal din il-viżjoni, f'pajjiżna imnebħa mill-periddu minnkom intof. L-indipendenza tal-1964 kienet kisba importanti, iżda s-servizzi militari tal-Gran Brittanja baqgħu influenti u jinħassu sew. Kien hemm min esprima xettiċiżmu għall-viżjoni ta' Mintoff, jiġifieri dik li pajjiżna jiżviluppa mingħajr il-bżonn ta' dipendenza mill-Ingliżi. Kien hemm il-biża' li kemm il-darba l-Ingliżi jitilqu għal kollox, dawk il-Maltin impjegati mas-servizzi Ingliżi kienu se jitilfu l-ħobża tagħhom. Iżda l-istorja u ritmu ieħor. Hekk kif tela l-ewwel gvern laburista tas-sebgħinijiet, Mintoff innegozja pakkett finanzjarju għal 7 snin li kien jgħid li pajjiżna għandu jirċievi 14 miljun lira fis-sena mill-pajjiżi tan-NATO biex l-Ingliżi jkunu jistgħu jżommu l-bażi militari tagħhom f'Malta. Bil-flus li pajjiżna daħħal saru investimenti kbar fl-infrastruttura u Malta żviluppat pass impressjonanti. L-ewwel pass ta' Mintoff li nħall mill-Kuruna Brittanika kienet fl-1974 billi Malta saret Repubblika u l-Kap tal-Istat sar Malti. Imbagħad fil-lejl ta' bejn it-30 u l-31 ta' Marzu 1997, il-bandiera tar-Renju Unit niżlet għall-aħħar darba u tellet il-bandiera Maltija. Dak il-lejl eluf ta' Maltin sfidaw il-kesħa u nġabru fil-Kottonera biex jassistu għaċ-ċerimonja li fija Mintoff tela fuq l-Olja tal-Helsin u flimkien mas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union George Agius xel it-torċa kommemorattiva. Matul il-jum tal-31 imbagħad ħalla l-port il-kbir l-HMS London l-aħħar bastiment militar Ingliż biex b'hekk Malta inaqdet mad-destin tagħha, dak li tkun ħilsa.